Fil-waqt li l-Avukat Ġenerali Peter Grech saħaq li m'għandux jirreżenja wara l-qorti ordnatlu biex jagħti rapport igrant lill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija wara li Peter Grech kien ilu sentejn jaħbi dan ir-rapport mill-Maltin u l-Awċin, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici baqa' jiddefendi lill-Avukat Ġenerali. Jiena naħseb li l-Avukat Ġenerali ħadd deċiżjonijiet li dehru li għandu jieħu bl-iktar mod liberu. Il-Ministru tal-Ġustizzja tkellem dwar l-istorja f'każijiet simili fejn kompla juri kemm din tar-rapport igrant kienet rebħa għal Adrian Delija f'isem il-poplu Malti. Qatt ma niftakar li kollok inkjesta li tgħaddi għand xi ħadd li mhux il-vittma jew il-parti fil-każ u dik hija s-sitwazzjoni. L-Avukat Ġenerali milli segwejt fil-medja ottempra ruħu mad-deċiżjoni tal-qorti. Minkejja li tul l-aħħar sentejn Owen Bonnici baqa' fuq in-naħa ta' Joseph Muscat l-Avukat Ġenerali u minkejja li l-Qorti ddikjarat li l-Avukat Ġenerali kien żbaljat, il-Ministru baqa' ma rridx jagħti raġun lil Adrian Delija. Kellu raġuni ġifieri l-kap tal-Oppożizzjoni. Fimni, mar il-qorti t'isfel qalet li ma kellux raġun, il-qorti ta' fuq tagħtu raġun. Kien Kutajjar, Net News.